Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista żiedu l-fiduċja mal-elettorat dan skont stħarriġ tal-Malta Today ippubblikat il-ħadd filgħodu. Id-distakk fil-fiduċja bejn iż-żewġ mexxejja issa tela għal 11.6% dejjem favur il-Prim Ministru Robert Abela li żied 3% mqabbel mal-aħħar stħarriġ. Il-kap tal-Oppożizzjoni naqqas 0.6%. Brabta mal-kap tal-Partit Nazzjonalista dan l-istħarriġ kompla juri kif Grek huwa inqas popolari mill-Partit Nazzjonalista bi 3 punti perċentwali. Il-Prim Ministru jgawdi minn fiduċja ogħla mill-kap Nazzjonalista fost in-nisa u l-irġiel u fost kull faxxa ta'. F'dak li għandu x'jaqsam reġjuni, il-Prim Ministru jgawdi aktar fiduċja mill-kap tal-Partit Nazzjonalista f'kull reġjun esklus wieħed. Dan l-istħarriġ juri wkoll tnaqqis fin-numru ta' nies li m'għandhomx fiduċja fiż-żewġ mexxejja b'dawk li din id-darba esprimew fiduċja imxew lejn Abela. Fost dawk li sallum ma jridux jivvutaw, il-Prim Ministru Robert Abela wkoll gawdi aktar fiduċja minn Bernard Grek, b'differenza favorih ta' madwar 8%. Intant il-Partit Laburista wkoll żieda fil-fiduċja meta mqabbel ma' frar li għadda biex bekk illum qed igawdi minn fiduċja ta' 33.1%, dan b'kuntrast mal-Partit Nazzjonalista li jgawdi fiduċja ta' 28.7%.